Il-jum ta' tlieta beda battibek bejn il-kumpanija Liquigas u d-distributuri tal-gas. Id-distributuri tal-gas qabdu trakkijiet tagħhom u mblukkaw żewġ trakkijiet tal-Liquigas milli joħorġu mill-impjant tal-ibbottiljar tal-Ajjenza. It-trakkijiet kienu sejrin jipprovdu servizz f'Taslima minħabba nuqqas ta' provvista li hemm. Fuq il-post marret il-pulizija li ordnat lid-distributuri tal-gas iċaqilqu trakkijiet tagħhom. Fl-istess ħin kienet għaddejja laqa bejn il-GRTU u delegazzjoni tal-Liquigas. Distributuri li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-kwistjoni mhijiex mal-Liquigas imma mal-Gvern li fl-2008 ħareġ avviż legali bil-moħbi li fetaħ it-triq għal liċenzji ta' distributuri fil-każ tal-Liquigas u l-EasyGas. Fit-tmiem din il-laqa l-President tal-GRTU Paula Bela qal li l-Union ser tkun qed tqis il-proposti tal-Liquigas u tal-Ministru George Pulicino li kien ikkuntattjat bit-telefon. S'issa se nibqgħu kif aħna, ġifieri t-trakkiet saħħallu hawn, jiena il-distribuzzjoni mista ssir għalissa. Huma mhux qed jeskludu li jieħdu aktar azzjonijiet jekk jibqa' ma jintlaħaq l-ebda qbil. Issa aħna niddiskutu l-proposti li hemm kemm min-naħa tal-Gvern kemm min-naħa tal-Liquigas u wara nintaqgħu magħhom biex insibu jew soluzzjoni jew nkella naraw the way forward ċini. Paula Bela qal li t-tama tiegħu hija li jintlaħaq ftehim fl-iqsar żmien possibbli biex is-servizz jirritorna normali.